Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn jiena u Lino llum ħanitkellmu fuq xi ħaġa li naħseb diġà raftu. Tursin. Tursin. Issibu f'kull dar. U tużah ma nafx. Meta tkun trid tweġġa' xi ħadd tgħidlu kemm għandek il-sinek, tgħidlu qisek tursina inti għax jidħol f'kollox. Iva, it-tursin tista' tkabbru faċilment id-dar. Ġob qasrija u anke fil-miftuħ. Fil-qasrija kważi aħjar. Din once li bdejt jew meta tibda taqta' minna terġa' talla qed iddum ħafna ta' iż-żrieħ tagħha isir għal ħabta ta' Marzu u tibqa' sejjer anke sa Mejju. Meta ngħid iż-żrieħ jew inkella dik minn żerrija, jew inkella kif għandi hawnhekk jien għandi x-xitelles tixtrihom min-nursery, tara kemm trid xi tliet individwali u tħawel fil-qasrija. Issa it-tursin irid il-ħamrija tkun mobbija tajba bil-fertilizzant. Iva, issa, samma taqbad trid issaqi kuljum. Tħobb l-umdita sew. Jekk tkun ġopot trid tara li jew tagħti għall-fertilizzant jew tkun ħamrija diġà rikka? Ekku, ħamrija rikka. Jiena preferi jekk ta' milli ma' żmien kull pjanta qabel tħawwilha isek taħdem il-ħamrija sew. Jekk il-ġopot battalta, farrakta, żittela l-fertilizzant ġdid, imbagħad jekk nerġgħu ngħidu jekk pot tagħmel il-ġebel fil-qiegħ jew iż-żrar ħalli jkollok drainage tajjeb u tħawwel meta tkun preparat il-ħamrija, trid issaqi regolari kuljum l-ewwel ġimgħa u peress li pot ma tiflaħx ammont ta' ilma u se joħroġ. Allura kważi tista' tibqa' sejjerek fil-ġran sħan tiddurhom kuljum. Imma din ittik riżultat tajjeb ħafna. Tikber sew u taqta u terġa' talla ġdid. U kemm iddum is-servi? Is-servi, mjara jekk inti ħawilta. Aħna qegħdin fil-perjodu tal-ħarifa. Dik għandek 3 xhur anki sietta, u mbagħad iż-żerra tagħmel iż-żerja, jekk inti ġbar dik iż-żerja, imma qed nitkellmu fuq il-pjanti li tkun ħawwelt qabel is-sajf. Għax imbagħad dak fis-sajf jinxfu jkollok iż-żerja. Jekk żammejt iż-żerja minnhom, tiżra ftit, issa meta tiżru tissaqi kuljum żgur, jew darbtejn kuljum. Ħalli ma tagħtix ċans iż-żerja tinxef biex tagħmel il-ġerminazzjoni u tinbet u jkollok ix-xetel xi tħawwel. So kif ngħidu, jekk kienu għad-dar ikollok pjanta waħda u laħqet kibret se jkollok abbundanza għad-dar ta' se tkun familja kbira, tagħmel 2 jew 3. Hawnhekk diġà għandek iżjed minn waħda qed nara sew xek. Hawnhekk hawn ħafna xitel. Issa jekk tkun in-nursery, jew tgħidulhom kemm għandek bżonn. Issa jekk għandek pot daqsxi kabbarija, tagħmel 2 għax hija tola u tiftaħ ta'. U x'jista' jattakka għal xi hija sensittiva jekk hija? Mhix daqstant delikata. Bebbux problema. Imma l-bebbux tista' ssiblu metodu jekk kien pot id-dur tagħti dawra u tara li ġej anke nsettita. Taqbad u bidejk tneħħi u teħles. Jekk kif fil-ħamrija bebbux ipprova neħħi l-weraq mejta li jkun hemm mal-art għax ma tantx tara ħalli fuq il-ħamrija tinnutaħ iktar. Jew anke tista' tagħmel reċipjenti bi ftit birra jħobb imur għalija u jereq fiha speċi. U huwa kollox irid jgħix. Imma insomma, kollox irid jgħix. Imma mhux sejrt fejn hemm ix-sharks inti, għavol jridu jgħixu. Mela, grazzi Lino. Illum tallimna kif nistgħu inkabru pjant oħra. Jiena u Lino nistidinkom biex terġa' tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.